Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Smajtu dak il-ħoss? Qisu l-ħoss ta' magna ta' karozza. Jew ta' ajruplanetir. Jew il-ħoss ta' revolver bejn is-siġar. Kemm huwa ħoss interessanti hux? Zizi sabet litra fuq. Tafu li din litra nistgħu nagħmluha bidejna tfal. Ħarsu lejn idejja. Ollu żewġ swaba l fuq u iftuhom beraħ. Din hija l-forma tal-fuq. Qisha l-ħal ta' sfur miftuħ. Jew id-nejn ta' fenek. Ejja nikdbuha flimkien. Nibdew minn fuq u nżommu ftit lejn ix-xelluk u nagħmlu linja dritta imma li tkun daqsxejn għall-gunat lejn il-lemin. Imbagħad nagħmlu linja l fuq lejn il-lemin. Litra fuq! Litra fuq tibda kliem sabiħ ħafna. Għandna vażun biex impoġġu l-fjuri fih ħalli jixorbu. U dan il-kulur sabiħ tal-fjura. Dan huwa il-kulur vjola. Fjura vjola ġo vażun. U tafu x'inhu dan il-ġugarell? Dan jivvjaġġa fuq il-baħar. Vapur! Kika tinsab fil-kamra tagħha. F'idejha qed iżżomm xi ħaġa b'attenzjoni kbira. Dik fjura żgħira. Il-kulur tagħha huwa vjola. Kemm sabiħa tfal. Din il-fjura kienet waqgħet mal-art fil-ġnien. Kika ma riditx tħalliha hemm biex tinxef u tmut. Xtaqet tieħu ħsiebha. Kika tħares madwarha. Fejn tista' tpoġġiha? Fuq is-sodda? Le. Kika tara xi ħaġa fuq il-mejda. Dan kontenitur tal-ħġieġ twil. Dak vażun. Eżatt dak li għandha bżonn. Kika tiġri lejn il-vit tal-ilma u timla l-vażun bl-ilma frisk. Imbagħad tpoġġi l-fjura l-vjola ġo l-vażun. Il-fjura tidher ferħana issa li għandha l-ilma. Kika taħseb ftit fejn tista' tpoġġi din il-fjura biex terġa' tiġi b'saħħitha. Tħares lem, tħares lawn. Għajnejha jaqgħu fejn hemm it-tieqa. Fuq il-ħoġor, dak post perfett għax tidħol ħafna xemx. Fuq il-ħoġor tat-tieqa hemm ukoll il-ġugarell favorit tagħha. Kika għandha vapur tal-logħob. Kika tpoġġi l-vażun eżatt ħdejn il-vapur. Ara kemm jidhru sbieħ ħdejn xulxin. Il-fjura vjola bl-ilma mill-vit, il-vażun ileq u l-vapur lest biex ibaħħar. Litra V. Vażun. Vjola. Vapur. Vulkan. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkanto kollu mill-A sa Z. G, G, I, H, I, I, M. Nitalmu l-alfabet, nieħdu kost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu kost inkantaw sewwa. Jekk hawn tal
get out soon. V. V. Viola. Vażun. Vapur. Violin. Tfal, għandi sfida żgħira likom. Tridu taħsbu fi kliem li jibdew bl-ittra F fl-inqas ħin possibbli. Ejn naraw kemm nistgħu nsemmu f'inqas minn minuta. 1, 2, tlaqna. Dak l-istruttura kbir ħafna li nsibu fil-baħar. Vapur. Dak il-perjodu tas-sajf fejn ma jkollix skola, x'rajdulu? Vakanza, ekku. Dak il-ftit ilma li ġin insibu ġewwa xi ġnien u jkollu l-ħut, x'ngħidula tfal? Vaska, proset! Tafu x'inhi dik il-kelma oħra li nistgħu nużaw għal karozza tfal? Vettura! Kemm intom bravi! L-aħħar waħda tfal. Tafu x'ngħidulu dak il-post fejn jinġabru l-karozzi tal-linja? Bħal dik ta' ġewwa l-Belt Valletta? Fenta! Il-laħwa kemm intom bravi! Proset tfal! Wasalna fl-aħħar ta' dan il-vjaġġ sabiħ li għamilna din il-ġimgħa. Illum skoprejna l-ittra V bħal vażun u fjura viola. Narakom. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.